u nitlef l-affarijiet. Daqqa n-nuċċali tax-xemx, daqqa ċwievet, daqqa l-wallet. Le, ma xi ħaġa iktar ta' valur. Fil-wallet kelli 150 euro. Le. Qatt tlift xi ħaġa veru prezzjuża? Xiex, iktar minn 150 euro jew? Ifimni, in-nuċċali tax-xemx qatt ma kien tad-ditta. U ċwievet minkejja li kienu tad-dar qatt ma kienu xi ħaġa prezzjuża, tawni battikata ma kinux jiswew il-flus. Inti qatt tlift il-ħolm. Tlift il-ħolm? Biex ġej il-lejla. Il-ħolm ta' Żożitna dak li nkunu ppjanajna u fassalna fil-ħeġġa ta' Żożija. Dak il-ħolm u l-ideali li bil-mod il-mod narawh jisfuma fix-xejn. Fimni, jien naf. Da żgur, il-ħolm li tlift mal-medda ta' żmien. Ħolm li probabbli tlift għax insejtu. Jew forsi għax ma kienx importanti għalik. Jew tliftu għax m'hemminx fih. Jew għax ma kontux lesti tagħmlu s-sagrifiċċji li kien hemm bżonn. X'jiġifieri? Tafu x'inhi l-akbar telfa? It-telfa tal-imħabba. Titlifa għax ma tkunx ħadd ħsibha biżżejjed. L-imħabba mhix ħaġra prezzjuża li tista' ssakkara f'kexxun u tinsiha. U meta tmur tfittixa wara sena se ssibha l-istess kif kienet. L-imħabba bħal warda delikata li trid kura kontinwa. Trid l-ilma u x-xemx. Trid lil min jipproteġiha mill-riħ żejda. Min ifejjaqa mill-mart. Meta nitilfu l-imħabba, inkunu tlifna lan kollu ta' ħajjitna. Intom, qatt tliftu mħabba. Ejjew miegħi ħanajdilkom dwar l-imħabba. Ma tant rajtek imtilt kemm il-nambedin qatt li kif irnexxielek twaqqaf il-ħin sabiħa kif kont minkejja l-għaddew is-snin. Jinqalbu t-tifkiriet li tlifna ma' żmien intennu r-rakkont li għadda u li kien issa li rġajt dejk rġajt fimt min jien kemm kantajna flimkien versi sħaħ minn għall-kliem tgħid ħassejtni nirtot rinsaq lejja bil-mod f'dawn l-istrofi maġlin qodna tlifna l-xulxin iżda l-ħewwa tajnejk terġa' tiġbidni lejk. Donni nsejt kif fil-ħemda ta' dak il-lejl qed li kont se titla' ma tlix għalfejn u l-pjan li fassalna malajr qeb fix-xejn. Tiftakar tliet